F'konferenza tal-aħbarijiet li attendew għalija is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera u l-Ministru tat-Turiżmu Carmenu Vella tħabbret id-data tas-7 edizzjoni tal-Festival Nazzjonali tal-Logħob tan-Nar tal-Art Mekkanizzat. Il-festival se jsir nhar is-Sibt 13 ta' April lejlet il-festa ta' San Pupulju u jibda fl-10:30 ta' filgħaxija fuq il-fosos tal-Florjana. Is-Sindku tal-Florjana Nigel Holland spjega li din is-sena se jaħdu sem 15 laqta tan-nar fejn bejniethom se jesibixxu ma' 30 biċċa tan-nar. Differenti mis-sena li għaddiet, ix-xogħol se jkun iġġudikat minn ġurija internazzjonali mill-Awstrija, l-Ingilterra u l-Olanda filwaqt li il-pubbliku jista' jivvota permezz ta' SMS. F'kemmtejn li jagħmel il-Ministru Carmenu Vella qal li l-logħob tan-nar beda f'attivitajiet reliġjużi u kulturali u issa anke turistiċi. Żied jgħid li fi ftehim mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu issa huwa iktar għaqli li attività bħal din issir kull sena sabiex tkun tista' tiġi riklamata anke barra minn Malta, flimkien ma' attivitajiet oħra li jsiru fi gżejjer Maltin fl-istess żmien. Tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari José Herrera li qal li l-logħob tan-nar f'Malta huwa iċ-ċentru tal-folklor Malti. Huwa ħeġġeġ aktar kunsilli lokali sabiex jorganizzaw attivitajiet simili. Noel Castillo, l-organizzatur tal-Festival Nazzjonali tal-Logħob tan-Nar tal-Art Mekkanizzat qal li din hija opportunità unika li wieħed jara 15 il-Kamra tan-Nar jessibixxu x-xogħol tagħhom f'daqqa. Huwa ħeġġeġ lill-pubbliku sabiex jattendi għal dan il-festival li se jdum għal sija sħiħa bla waqfqien. 100% għal-Festival tan-Nar tal-Art jiġbed l-eluf, mhux biss tad-dilettanti, imma l-eluf tan-nies, għal raġuni partikolari. Meta inti tmur fl-aħħar jew belt fis-sajf, inti tara 19 strutturi ta' Natal, hawnhekk għandek 30 struttura fi pjazza waħda minn 15 il-kompless tan-nar. Na konvinti li l-Festival tan-Nar tal-Art ta' dis-sena se jkun b'attendenza rekord. U nagħmlu appell biex il-pubbliku jikkopera mal-pulizija bħalma dejjem għamel biex kollox ikmur suċċess kif dejjem kien.